L-indafa pubblika hija kruċjali u għalhekk se nkomplu bil-missjoni tagħna biex intejbu aktar il-koordinament ta' tindif u żamma ta' gżejjer Maltin billi nkomplu natfu żoni kollha tal-Gvern ċentrali, żoni turistiċi, il-Belt Kapitali u oqsma oħra li huma frekwentati mill-pubbliku. Il-Gvern huwa konxju li huwa meħtieġ li mhux biss jinvolvi lis-settur privat fil-proġett tiegħu u jidħol f'konċessjonijiet tal proġetti ta' ċertu daqs li jiġġeneraw ix-xogħol u l-ġid imma jara li huwa meħtieġ ukoll li jistruttura aħjar il-mod ta' monitoraġġ ta' kull tip ta' kuntratti jew konċessjonijiet li għati l-Gvern. Qed nitkellem dwar it-twaqqif ta' aġenzija tal-kuntratti. Dan bilan li jkun assigurat li dak miftiem fil-kuntratt sew fit-tenders kif qed jiġi esegwit, ikun qed jiġi esegwit. Diġà saru tħejjiet preliminari biex jinstab l-aħjar mod kif dan il-monitoraġġ jista' jsir b'mod effettiv u għalhekk matul is-sena li ġejja ser tkun qed titwaqqaf entità li ser tkun qed taqdi din il-funzjoni.